Mill-qrima għall-qrima. Il-Kunsilliera taħal-Qormi b'ħidma mal-Malta Trust Foundation inaqdu flimkien u qed imexxu bl-eżempju. Billi b'donazzjonijiet ta' prodotti tal-ikel u affarijiet oħra qed jgħinu lill-bosta familji u nies li jgħixu f'ħall-Qormi biex ikollhom aċċess għal plattikel fuq il-mejda u kotba għat-tfal. Il-Kunsillier Sean Apap Meli spjega li dawn qed jingħataw bis-sem ta' diversi volontira, fosthom ħwienet tal-merċa f'ħall-Qormi stess. Kemmek naħdmu flimkien sabiex nagħtu lil min vera jeħtieġ sensiela ta' prodotti li mhux biss imorru minn potijiet tal-preserves għall-ħaxixa ġin kif ukoll sasi ma' wkoll fejn hemm ċertu ċirkostanzi nipprovdu wkoll ħriqi u affarijiet oħrajn. Il-Kunsillier Joseph Mazzini Vento qal li f'każ ta' persuni vulnerabbli li għandhom bżonn għajnuna imma ma jistgħux iħorġu minn djarhom minħabba l-età, nuqqas ta' mobilità jew il-kundizzjoni medika tagħhom, l-affarijiet jistgħu jitwaslulhom id-dar. U ma nagħmlux allura differenzi jew kara distinzjonijiet tal-ebda nazzjon minn fejn jew ġens minn fejn huma ġejjin jew reliġjonijiet jew kara kulur politiku. Allura aħna qegħdin nippruvaw nissupplementaw mill-ftit u minn kif nistgħu flimkien ukoll anke maż-żewġ parroċċa ta' ħall-Qormi. Biex jiġi evitat il-lok għall-abbuż l-individwu jrid jimlaq formola meta jitlob l-għajnuna biex identifika li l-każ ikun ġenwin. Id-donazzjonijiet tal-ikel jinġabru kull nhar ta' tnejn u ġimgħa bejn l-erba u s-sitta ta' wara nofsinhar. Wieħed jista' jagħmel kuntatt fuq il-paġna ta' Facebook Malta Trust Foundation. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.